Il-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Grech huwa bla viżjoni. Dan saħqu b'mod ċar George Muscat li sa ftit ilu kien kandidat nazzjonalista. F'intervista ma' sit Lavin Malta, il-Kunsillier Ormi illi issa m'għadux jirrappreżenta lill-Partit Nazzjonalista sa illi l-partit ta' Bernard Grech lanqas strateġija politika m'għandu. X'taħseb l-opinjoni tiegħek s'issa ta' Bernard Grech bħala kap? Ara, jiena jiddispjaċina ħafna ngħid illi għandna oppożizzjoni bla viżjoni li għamel strateġija politika għax fil-Partit Nazzjonalista m'hemmx. Fl-intervista Muscat żvela wkoll kif il-Partit Nazzjonalista qed jiċċensura l-kandidati tiegħu, hekk kif hu kien kiteb fuq inizjattiva pożittiva dwar il-fast ferry bejn Malta u Għawdex u s-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Francis Zammid-Dimek u l-uffiċjal tal-komunikazzjoni ta' Bernard Grech Alessandro Farrugia kellmuh biex ineħħiha. ċempluli mill-partit stess għaluli biex inneħħih il-post. Bis-serjetà? George Muscat fisser ukoll l-intriċċi illi jeżistu fil-Partit Nazzjonalista u spjega kif idejat tiegħu kien hemm min rikeb fuqhom filwaqt li lilu ħbewh u ma kinux jistednuh bħal kandidati oħra fuq il-medja tal-partit, partikolarment fuq it-televiżjoni. Hawnhekk spjega kif il-partit kienet iwarbu. U daw il-proposti jibqgħu fuq l-iskaffa jew inkella jkun hemm xi ħadd li jieħu vantaġġ rigba minn fuqhom, mill-kollegi stess ta' ġifieri, jitkellmu fuq dak illi proponejt jiena u sħabi u ma ninatawx iċ-ċans. Ħafna mid-drabi jiena kont qed niġi mwarrab, laqas biss kont qed niġi mistieden għal xi press conferences. L-eks kandidat nazzjonalista fisser kif id-deċiżjoni tiegħu issa ħada u hija finali, jiġifieri irriżenja għal kollox mill-Partit Nazzjonalista bħala tesserat u mhux biss minn kandidat. Qal li l-kap Bernard Grech lanqas indenja jkellmu wara id-deċiżjoni tiegħu. U l-kap tiegħi ma jċempillix, ma jgħidlix isma' George, x'inhi l-problema, x'inhi d-diffikultà? Intant ir-riżenja ta' George Muscat minn kandidat fuq is-Sid Distrett tkompli żżid mal-apatija preżenti fil-Partit Nazzjonalista immexxi minn Bernard Grech. Ftit ġimgħat ilu Therese Comodini Kakija dik li sa ftit xhur ilu kienet il-magħżula biex tieħu f'idejha t-tmum tal-Partit Nazzjonalista wara ribellioni interna, iddeċidiet li tagħlaq il-kapitlu fil-Partit Nazzjonalista u ħabbret li mhux se terġa' tikkontesta fl-elezzjoni ġenerali illi jmiss. Kandidata oħra illi rtirat mit-tiġrija qabel saħansitra bdiet kienet Tiffany Abela Wedge, hija rtirat il-kandidatura tagħha wara illi spjegat illi ħassitha f'gata f'partit deskritt bħala negattiv.